Waqt attività politika f'Ħallija l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jiġġieled. U għalhekk aħna nemmnu illi ser naslu. Għaliex qegħdin hemm biex niġġieldu. Għal dan biex ikompli jiċċelebra ż-żewġ siġġijiet li ħaf il-Parlament wara deċiżjoni li ħadet aktar kmieni il-Qorti Kostituzzjonali. F'Ħallija Simon Busuttil kompla jkun negattiv u semma biss l-aħbar li l-kumpanija Actavis se tkeċċi 200 ħaddiem sa tmiem is-sena li ġejja. Ħaddiema li l-Gvern se jkun ta' spalla biex isibu impjieg alternattiv. Fl-istess waqt Busuttil ma lissinx kelma dwar l-aħbar ta' Delaru, il-kumpanija li minflok tkeċċi n-nies iddeċidiet li tibqa' f'pajjiżna u li żżid il-ħaddiema. L-attività kienet indirizzata minn żewġ kandidati tal-Partit Nazzjonalista, Baron Mikallef Piccione jemmen li Simon Busuttil diġà Prim Ministru. Kemm hu sabiħ li jkollok Prim Ministru bħal Simon Busuttil? U mill-kandidat Stephen Spiteri li għalih l-investimenti ta' xogħol bla preċedent li l-Gvern irnexxielu jattira lejn pajjiżna mhuma xejn. Għax dan huwa gvern li ma rnexxilux joħloq investiment fix-xogħol. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista qal li lil miċ-ċelebrazzjonijiet euforiċi għax baqa' fl-oppożizzjoni, Simon Busuttil jibqa' ma joffri ebda sustanza għal familji huwa interessat biss li jiġġieled u jitajjar bl-istess arroganza li kien juri qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Il-Partit Laburista nnota li fil-waqt li jorok idejh dwar il-ħaddiema tal-Actavis li grazzi għall-ekonomija b'saħħitha se jiġu assorbiti f'postijiet tax-xogħol oħra ma semma ebda kelma dwar id-Delaru li bil-kontra ta' xewqa tiegħu u ta' tbassir żbaljat li jagħmel se tibqa' f'Malta u tkabbar l-operati tagħha. Għal konvenjenza politika Simon Busuttil jippriedka fuq in-nies vulnerabbli, jaħseb li n-nies se jinsew li meta hu kien f'pożizzjoni li jwettaq olow il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, ġiet intaxxata l-paga minima u l-pensjonijiet baqgħu iffriżati. Il-Partit Laburista qal li llum Simon Busuttil reġa' kkonferma wkoll li fil-qasam tas-saħħa kieku għalih iħalli kollox kif ħallih il-gvern preċedenti li kien jagħmel parti integrali minnu b'isptarijiet mitluqa u abbandonati u blisti esaġerati ta' stennija għall-operazzjonijiet. L-establishment elitist tal-Kap Nazzjonalista jibqa' jemmen li għandu dritt divin li jmexxi lil pajjiżna, imma l-familji jafu li l-unika garanzija li jista' jagħti Simon Busuttil huwa li jreġġa' l-arloġġ lura, temm jgħid il-Partit Laburista.